Raġel ta' 33 sena minn Birzebbuġa jinsab fil-periklu li jitlef ħajtu wara inċident ta' traffiku li seħħa l-ħabta tas-7:30 tal-ġimgħa filgħodu fit-triq Ardalan Birzebbuġa. Ir-raġel kienet isuq fid-direzzjoni ta' Birzebbuġa meta tilef il-kontroll tal-karozza u baqa' sejjer fuq il-karreġġata opposta. Malli wasal ftar fit-triq ħabat ma' ġebla bil-konsegwenza li kiser l fuq in-naħa l-oħra ta' triq. Kien hawn li ħabat farblu ola minn fuq crash barrier ħabat ġoħajtu tar bil-karozza l diversi metri fejn spiċċa maqlub f'nofs ta' triq. L-impatt ta' din il-ħabta kien tant kbir li saħansitra spiċċa tħaffret parti mit-tarmak tal-istess triq. B'xorti tajba ma weġġawx persuni oħra f'dan l-inċident, hekk kif din it-triq hija waħda prinċipali u fil-ħin li seħ l-inċident, is-soltu jinġema' ftit traffiku mhux ħażin. Sa dan it-tant il-bankina li taret minn fuqha din il-karozza is-soltu tintuża wkoll matul il-ħin li seħħ l-inċident minn numru ta' tfal li jkunu sejrin l-iskola li iżda fortunatament dak il-ħin ma kinux hemmhekk. Għalkemm issejħu membri tal-Protezzjoni Ċivili fuq il-post, iż-żagħżugħ irnexxielu joħroġ mill-karozza waħdu sakemm ġiet ambulanza illi ħaditu l-isptar u ġiet ċertifikat li jinsab fil-periklu tal-mewt. Bil-każ ġiet infurmata l-Maġistrata tal-Assa Audrey Dermicoli li min-naħa tagħha ħatret diversi esperti sabiex jgħinuha fl-inkjesta fosthom lil Mario Buttigieg.